487 204 euro. F'daqshekk is-sarfu il-maratona tal-volleyball bris id-dar tal-Providenza. Bl-isforz kollettiv ta' 40 player, 300 volunteer u eluf ta' Maltin li taw id-donazzjoni tagħhom, id-dar tal-Providenza issa tista' twettaq ħolma oħra. Din jedin taran warajja hija id-dar li permezz ta' donazzjonijiet li nataw waqt il-maratona tal-volleyball ta' dar tal-Providenza ser tkun qed titlesta biex tospita l-persuni f'diżabilità. Din hija il-ħames dar li dar tal-Providenza ser tkun qed tiftaħ fil-komunità grazzi ovvjament għall-ġenerożità tal-poplu Malti u Awċi. Sissa dar tal-Providenza għandha 22 persuna b'diżabilità li jgħixu f'dawn id-djar fil-komunità. Id-Direttur Ġenerali Fadal Martin Mikallef stqar li l-ħsipu li l-investiment f'dawn id-djar jiżdied u din id-dar ser tajnhom jagħmlu propju dan. Il-ħsib tagħna u li bdaw il-funding u nistgħu nlestu din id-dar li għandna hawnhekk fil-Balluta post sabiħ ħafna biex kellha jrid fil-xhur li ġejjin inkunu nospitaw iktar persuni b'diżabilità. Bil-fondi miġbura se jkun possibbli li d-dar li kienet mitluqa tkun magħmra bil-faċilitajiet kollha meħtieġa. Diġà sar xogħol kbir infrastrutturali ġewwa, ovvjament jonqos ħafna xogħol ieħor biex titlesta din id-dar, daw l-ilma, madum, tibjiet, xiri ta' mara, da kollu irid isir fix-xhur li ġejjin biex nittamaw li nkun nistgħu nwettqu ħolm oħra.